Dan huwa Nick, it-tielet wild tal-familja Cutajar. Ta' 3 xhur Nick siefer għall-ewwel darba lejn Londra, mhux għax-xiri jew għal xi bin istoriku, imma biex jagħmel intervent mediku delikat ħafna f'qalbu. Illum Nick għandu 3 snin u diġà tela Londra 7 darbiet, bl-iktar darba kiefra tkun dik meta bħala l-ewwel Malti għamel trappjant tal-glandola thymus li hija kruċjali għas-sistema immunitarja. Emozzjonata, ommu Marilyn irrakkuntat il-ġurnata li ġiet rilaxxata mill-isptar, jiem wara t-twelid, waqt li Nick kien għadu fil-kura intensiva. L-istaff tal-isptar kienu offrew li, ovvjament ma kontx fi stat tajjeb, kienu offrew li jekk nixtieqx nagħmel ftit iktar l-isptar, nagħmel arjumi oħra sakemm inħossni daqsxejn aħjar. Ħassejta wisq diffiċli dik il-ħaġa li tkun f'kamra ta' bejn tnejn, ikun hemm xi ħadd ieħor ħdejk li għadu kemm kellu l-baby, tara l-omm l-oħra għandha l-baby tieħ il-botil u jiġu l-familjari, il-baby jikbi u inti il-baby mhux ħdejk qiegħed qiegħda l-isptar, ġejt mort l-isptar biex ikollok il-baby u l-baby mhux qiegħed ħdejk. Missier Nick, Malcolm, qal kif ġurnata ġdida kienet iġġib sfidi ġodda. Tista' tgħid kull ġurnata kienet ikollna xokk jew sorpriża. Ma mhux sorpriża sabiħa, għax dejjem xi ħaġa differenti. Minn problema l-oħra, kemm tal-qalb, kemm mbagħad il-problema l-oħra tal-immune system, li dik kienet l-ikbar problema, però fl-istess kien ma konniex qed nirrealizzaw kemm kbira. Oħtu Jade li għandha 11-il sena esprimiet il-ferħ li ħasset meta rat lil ħuha l-ewwel darba. Qalet li din kienet ferħa bla temma għaliex jiem wara kellu jitlaq lejn Londra l-operazzjoni. Ferħana wkoll u bdejt inħoss naqra mdejqa għax imbagħad il-ġimgħa wara kellu jsifer, allura ma tantx qattajt ħin miegħu id-dar. Imbikma stqarret li ma trid xejn aktar milli tara lil ħuha jgħix ħajja normali. Li jkun aħjar u jkun kuntent u jgħix ħajja aħjar u normali. F'dawk il-jiem, l-unika raġġ ta' dawl kien offrut mill-Malta Community Chest Fund. Nalla kienet fil-kastana l-Community Chest Fund li meta ġejna biex insifru barra, at least kelli problema solvuta għax kienu jgħinuni mill-lat ta' akkomodazzjoni u mill-lat ta' x'ħansib ma' wiċċi ta' x'għandi nagħmel u x'm'għandix nagħmel. Support kontinu sakemm konna nkunu hemmhekk, dejjem iċemplulna u jgħidulna x'għandna bżonn. Għadni niftakar safra partikolari sena l-oħra, tlajna bl-ħsieb għall-ġimgħa testijiet u spiċċajna weħilna hemmhekk 3 xhur. Għajjejna konna, għajjejna. Għal din ir-raġuni, Nick għandu messaġġ wieħed biss x'għaddi lilkom. Thank you. Throw them a kiss. Say thank you and throw them a kiss. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.